L-eks kellim għal-finanzi tal-Partit Nazzjonalista Mario De Marco distakka ruħu għal kollox u tefa' fuq ta' warajh it-taffiġa tal-istess partit brabta mal-pre-budget dokumenti jew aħjar in-nuqqas tiegħu. De Marco għamel dan waqt konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Nazzjonalista. U ġie mistoqsi dwar din il-materja wara din is-sena l-Oppożizzjoni Nazzjonalista lanqas indenjat toħroġ id-dokument tagħha ta' qabel il-budget u minflok irrikorriet għal 4 slides li lanqas id-deputati tagħha ma kienu jafux fihom. Fil-fatt l-eks kellim tal-finanzi tal-Partit Nazzjonalista farfara fuq is-suċċessur tiegħu Jerome Caruana Cilja meta mistoqsi jekk qabilx li ma ġiex ippubblikat il-pre-budget document. Fi żmienek u fisem il-Partit Nazzjonalista ppubblikaj diversi pre-budget documents. Bilt li dis-sena ma jiġix ippubblikat pre-budget document? Ja, deċiżjoni wieħed għandu jirrispetta tal-kull shadow minister li jkun hemm. U fatt magħruf ukoll li dan in-nuqqas mill-Partit Nazzjonalista brabta mal-budget ma niżel xejn tajjeb mal-eks kellim tal-finanzi li fi żmienu dejjem kien jippubblika pre-budget document għax skontu juri kemm bih il-Partit Nazzjonalista u Gvern Alternattiv. Fil-fatt fl-aħħar pre-budget document li nieda fisem il-Partit Nazzjonalista, Mario De Marco sostna l-importanza ta' dan id-dokument. L-oppożizzjoni m'għandix tkun biss oppożizzjoni reattiva għal budget, iżda ridna illi l-oppożizzjoni bħalkom korp kostituiti bħalkom imsieħba soċjali trid tkun proattiva billi nagħtu l-idejat tagħna għal budget qabel il-budget u mhux unikament wara il-budget bi kritika għall-istess budget. Sorsi ta' One News fid-Dar Ċentrali sostnew ukoll kif din ir-reazzjoni ta' Mario De Marco brabta man-nuqqas tal-Partit Nazzjonalista li joħroġ pre-budget document mhijiex sorpriża. Dan speċjalment wara li kien tħalla barra mix-shadow cabinet ta' Bernard Grech tant li kien hemm bżonn deputati oħrajn mill-establishment jiġbdu l-ispak tal-kap biex jerġa' jiddaħħal. Fosthom kien hemm id-deputat li fil-konferenza tal-aħbarijiet tal-ħamis kien bil-qiegħda ma' ġenbu Beppe Fenek Adami li fuq ir-radju tal-Knisja kien ordna li din id-deċiżjoni tiġi remedjata minn Bernard Grech. Naħseb deċiżjoni żbaljata u nittama li dik il-ħaġa tiġi rraġġata. Naħseb li kien żball illi dawn it-3 persuni ma għamilhomx kelliema ma tgħux dikasteru. Naturalment kien hemm loġika, però naħseb huwa żball illi aħna nippruvaw fil-politika tagħna ma nipproteġux, ma niftaħrux bil-legat tal-Partit Nazzjonalista. Fil-fatt, ftit tal-ġimgħat wara, hekk kien ġara u Mario De Marco sa postu lura fix-Shadow Cabinet Nazzjonalista.